Fil-5 ta' Ġunju 2019, fl-okkażjoni tas-Sena Djoċesana Marjana, l-isqof tagħna Mario Grech għamel l-affidament tad-Djoċesi ta' Għawdex lill-Madonna ta' Pinu fl-istess santwarju tagħha. Permezz ta' dan il-filmat, inkomplu nifhmu aħjar x'għandu jfisser għalina fi żmienna l-affidament lill-Madonna. Fil-proċess tal-inkarnazzjoni, meta Alla sar bniedem u ġie jgħix fostna l-bnedmejn, Alla l-Missier fl-omnipotenza tiegħu seta' jagħżel diversi modi, imma għażel mod wieħed partikolari. Għażel li l-bent Alla jsir bniedem permezz ta' mara, Marija ta' Nażaret. Din il-mara illi permezz tagħha Alla seta' jitwieled bħala bniedem u hemmhekk joffrilna s-salvazzjoni. Dak li twettaq fil-proċess tal-misteru tal-inkarnazzjoni jista' jitwettaq ukoll fil-proċess tal-qdusija tal-membri l-oħrajn tal-Knisja li waqqaf Kristu. Dan kollu jispjegah mod tant tajjeb sa Luigi Maria Grignion de Montfort fil-bidu tas-seklu 18 meta kiteb daqsxejn ta' manuskritt mill-esperjenza tiegħu minn dak li studja dwar xi fisser id-devozzjoni lejn il-Verġni Mbierka. Għaliex din id-devozzjoni hija dik it-triq kif isejħilha tant tajjeb, l-iktar triq ħafifa, l-iktar triq żgura, l-iktar triq perfetta u l-iktar triq li twassal biex il-bniedem jingħaqad ma' Alla. Id-devozzjoni lejn il-Verġni Marija wieħed irid jara li tkun devozzjoni tajba għaliex jeżistu diversi tipi ta' devozzjoni lejn Marija illi mhumiex daqshekk ta' ġid, jidhru sbieħ minn barra, imma fil-verità ma tkunx devozzjoni vera. Bħal pereżempju jekk wieħed jersaq lejn Marija b'ċertu biża' u ma jkunx hemm dik l-imħabba filjali ta' iben lejn l-omm. Inkella jekk wieħed huwa devot lejn Marija sempliċement fil-qoxra ta' barra, imma mbagħad l-istil ta' ħajja ikun ferm differenti mill-Vanġelu ta' Kristu. Inkella jkun hemm devozzjoni Marjana sempliċement fil-mumenti ta' prova meta l-bniedem ikun imġarrab, ifittex il-Marija f'dawk il-mumenti biss, imma imbagħad faċilment jinsa illi Marija hija dik li tista' takkumpanja lill-bniedem tul it-triq kollha tal-ħajja. Daqstant ieħor hemm devozzjoni li hija ġenwina u vera. Id-devozzjoni lejn Marija ma tiqafx f'Marija, imma Marija hija il-vehikolu, hija il-mezz illi twassal għand Kristu. Għaliex Marija takkumpanja lilna l-bnedmin mhux għall-interess tagħha, imma biex twassalna lejn Kristu għax dak huwa l-veru ġid tagħna l-bnedmin. Għalhekk id-devozzjoni lejn Marija qatt m'għandha tkun devozzjoni egoistika. Jiġifieri nfittxu lil Marija għall-interessi personali tagħna, imma pjuttost nfittxu dik l-għaqda sieħa ma' Kristu li tagħti sens il-ħajjitna u twassalna biex ngħixu l-ħajja fil-milja tagħha. Jagħtina diversi eżempji sa Luigi Grignion Maria de Montfort meta jgħidilna illi fl-Iskrittura meta għandna l-eżempju ta' Ġakobb u Eżaw, żewġ taħwa ulied Iżak, propju il-barka tal-Missier irċevija Ġakobb għaliex kellu mħabba prediletta lejn ommu Rebekka. Daqstant ieħor il-bniedem illi ifittex jħobb lil Alla permezz ta' Marija se jkollu dik l-għajnuna illi qatt ma tiġi nieqsa. Fl-aħħar nett l-att ta' affidament lejn il-Verġni Mbierka, jiġifieri fejn il-bniedem jingħata kollu kemm hu lil Alla permezz ta' Marija, dan iwassal biex il-bniedem jgħix il-konsagrazzjoni sħiħa, fejn ipoġġi lilu nnifsu quddiem ir-rieda tal-Missier, fi kliem ieħor hemmhekk inkunu qed ngħixu il-weddied tal-Magħmudija tagħna.